Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech għażel li ma jidħolx bejn il-Basla u Oxrita meta mistoqsi dwar il €250,000 li Zaren Vassallo għadda lill-Partit Nazzjonalista. €250,000 li ntqal li huwa self li hemm verżjonijiet differenti dwar jekk tħallas jew le. Mistoqsi jekk hux komdu li dan is-self sar ftit jiem wara d-deal tal-art tal-Lavenbrough, Claudio Grech qal li din hija kwistjoni tal-amministrazzjoni tal-partit li ma jidħolx fiha. Dwar l-ewwel mistoqsija. Intom komdi dwar dan il-deal intlaħaq bejnkom u l-benefettur. Li silef il-flus lejn l-elezzjoni ġenerali. Jien nerġa' ngħidlek. Komdu jivewle mistoqsija sempliċi. Jien nerġa' ngħidlek. Din hija issue tal-amministrazzjoni finanzjarja tal-partit. Insistejna bid-domanda għax lil Claudio Grech konna qed nitolbuh opinjoni. U bħala deputat nazzjonalista komdu jew le b'dan il-fatt. Ma weġibniex dwarha, Claudio. Jekk intix komdu jew le, ma nafx jiena weġibtek. Mistoqsija sempliċi jekk intix komdu li kien hemm dan is-self lejn elezzjoni. Fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Lanqas Censu Gallia ex-Ministru ma kummenta dwar dan bħalma baqa' fommu midbuq Antoine Borg li fi żmien il-Partit Nazzjonalista ddaħħal il €250,000 kien involut fit-tmexxija finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Forsi jekk għandkom xi ħaġa oħra żidu. L-Italja intom komdu b'dan il-ftehim li sar. Ħammurlek fuq l-aħħar punt għax biex inkunu rispondi. Ma weġibniex dwarha, Claudio.